F'dan il-filmat qasir nixtieq inħares li dak li jgħid Michel de Montaigne dwar l-esej personali. Ħafna jqisu lil Montaigne bħala l-imgħallem il-kbir tal-esej personali modern. U biex nagħmel hekk se nħares lej l-introduzzjoni għal ġabra ta' essays ta' Montaigne miktuba minn mir-romanzier Tim Parks. Għanaddu mill-ewwel għal preżentazzjoni. Mela din il-prezentazzjoni hija parti mill-proġett Essays Beyond Borders b'kofinanzjament tal-Unjoni Ewropea u din il-prezentazzjoni għandha x'taqseb speċi ma' sensiela ta' workshops li għamilt jiena dwar ġisem ġrajja post, speċi jiena nħares lej il-kitba tal-essej personali dwar post partikolari, imma naturalment mhux biss dwar post għax fir-relazzjoni tagħna ma' post hemm ukoll il-ġrajja personali tagħna, il-ġrajja ta' nies oħra, u hemm ukoll il-preżenza fiżika tagħna, il-preżenza tal-ġisem tagħna. U allura s-sensi tagħna wkoll. Mela dawn huma żewġ bijat li se nibqgħu magħhom biex ngħidlek matul din il-preżentazzjoni qasira. Tim Parks, il-romanzier li semmejna, u Michel de Montaigne mis-seklu 16. Din hija waħda mill-edizzjonijiet tal-essays ta' Montaigne, tal-ġabra magħrufa tiegħu fi 3 volumi tal-essays tiegħu illi illum il-ġurnata għadhom iservu bħala punta riferiment għal kull min jixtieq jikteb l-essej personali. Oriġinarjament bdew joħorġu fl-1580 imma kien hemm bosta edizzjonijiet għax kien xogħol li baqa kien mill-bidunet u baqa xogħol popolari u allura kien hemm bosta edizzjonijiet. Fuq l-internet isibu fost l-oħrajn dan il-proġett li jiġbor il-xogħlijiet kollha f'din is-sensiela ta' essays ta' Montaigne. U hawnhekk ħataraw il-lista tal-ewwel volum, tat-tieni volum u tat-tielet volum. Immarkajt wieħed mill-essays hawnhekk daw ħafna drabi huma essays relattivament osra. Mhumiex essays ta' 5,000 kelma, huma essays iqsar minn hekk. U t-temi huma daw li qed taraw qudiemkom fuq il-biża', fuq il-forza tal-immaġinazzjoni, fuq is-saħħa, fuq il-qawwa tal-immaġinazzjoni, fuq il-moderazzjoni, fuq il-kannibali. Imma anke fuq il-pedanterija, ir-reqqa żejda, l-fittaġni. Dawn huma temi li ħafna drabi jaqbad fuq in-niket qed nara della tristess hemmhekk. Dawn huma temi fuq is-solitudni, insomma, nasib aħjar nieqaf inħares lejn l-ismijiet għax kollhom interessanti ħafna. Anke għaliex li jagħmel Montaigne huwa li jaqbad daw it-temi l-kbar imma jrakkontom b'mod effettiv ħafna, b'mod li qed jirrakkonta aneddoti, b'mod qed jieħu riflessjonijiet minn għand kittieb oħrajn, b'mod li qed jaħares lej dak li kitbu fuq suġġetti marbutin ma' dak li qed jikteb fuq u il-kittiba Rumani, il-kittiba tal-perjodu klassiku Ruman. Dan wattini volum hawnhekk qed jikbru l-ismijiet tal-essays għax il-numru ta' essays fil-ġabra qed jiċkien, allura qed joqogħdu iżjed fil-slide, araw dwar il-kodba, per eżempju, dwar il-glorja, it-tielet lista terġa' dwar ir-rabja, della koler. U mbagħad it-tielet ġabra fil-fatt hija l-iqsar waħda f'termini ta' numri u fuq l-esperjenza u oħrajn insomma. Fuq xi versi ta' Virgilju. Mela,
Ix-xogħol li ħanuża jiena huwa dan il-ktejjeb li nista' nurjulkom ukoll hawnhekk. Huwa ktejjeb eleganti imma naturalment għażla verament ċkejkna speċi ta' daw l-essays kollha ta' Montaigne bid-daħla kif qed taraw hemmhekk ukoll fuq il-slide tagħkom ta' Tim Parks. L-għażla hija interessanti, hija suġġettiva ħafna. U dawn huma l-ewwel riflessjonijiet illi se nieħu mid-daħla ta' Tim Parks dwar l-essays ta' Montaigne. L-essays ta' Montaigne verament hu pjaċir taqrom ma' essays mexxejja, essays intelligenti, anki bħalma jidher fil-kwotazzjoni minn mill-qoxra tal-ktieb, mhuwiex il-ġen illi iġenna nitqu imma l-erf jgħid għandu ħafna minn daw il-kummenti intelligenti, eh, kultant ftit arsa bħala kummenti, ma dejjem intelligenti. U waraw mill-ewwel x'se jibda jgħid Montaigne hawnhekk ikkwotat minn Tim Parks dwar dak li qed jikteb, dwar dawn l-essays li qed jikteb. Sa ċertu punt qed jirrikonoxxi mill-ewwel imma bċerta autorevolezza wkoll, ġifieri kważi bċerta ironija, kważi bċertu pjaċir illi dawn il-kilbiet tiegħu ma sempliċement taħżeżiet speċi magħmulin minn ħafna partijiet li bħalli kieku ma joqodux sow flimkien u ma kważi kważi partijiet barranin għal xulxin biex ngħidu hekk. L-ordni tagħhom hija kważi inċidentali, ma tantx jidher li hemm koerenza jew qies proporzjon bejniethom. U dan mill-ewwel jitfana fil-filosofija tal-esej personali kif inhu ispirat ngħidu hekk minn Montaigne. Jiġifieri għandek din il-libertà illi tikteb dak li importanti għalik, li tuża elementi li mhux normali npoġġuhom flimkien kif qedna fl-ewwel filmati, ġifieri għandek ir-riflessjoni personali, għandek ir-riflessjoni fuq il-ħajja, il-riflessjoni filosofika, possibilment soċjoloġika, filosofika, u riflessjoni ġeja mill-esperjenza tal-ħajja. Ħafna drabi hemm rakkont, jew rakkonti, jew aneddoti, jista' jkun li jfoka fuq episodju fil-ħajja tiegħek, għax dan huwa naturalment essej personali miktub fl-ewwel persuna. Jista' jibda minn x'imkien u jispiċċa x'imkien ieħor, jista' jibda minn festa u jispiċċa fir-relazzjoni personali, familjari, ta' min ikun qed jikteb, jista' jibda minn Malta u jispiċċa f'xi pajjiż ieħor, jista' jibda minn post u jispiċċa post ieħor, f'kull sens. U allura Montaigne mill-ewwel jinnota speċi din id-dimensjoni, dan l-aspett, din il-karatteristika speċi kważi inċidentali tal-esej personali kif jiktbu. Dan huwa komment ta' T.S. Eliot fuq il-kitba ta' Montaigne, jisa bħala kitba fluida, interessanti l-użu tal-aġġettiv insidious, element insidious kważi f'dawn il-kitbiet. U veru dan għaliex memx loġika xjentifika, memx loġika akademika per eżempju, imma hemm loġika umana ikolli ngħid, ġifieri terbaħ il-loġika umana fuq il-loġika xjentifika. U għaldaqstant hija loġika interessanti għax tirrispetta iżjed aktarx il-mod kif jaħdem il-moħħ tal-bnedmin, il-mod kif jara affarijiet li mhux bil-fors għandu evidenza għalihom, konnessjonijiet li mhux normali nagħmluhom.
li jistaw jidru kombinazzjoni incidentali ma jagħmlu sens, imma li għalina jagħmlu sens għax kieku ma kienux jiġu f'moħħna, s-sens huwa jew il-loġika hija dik li aħna noħolqu f'moħħna u f'qalbna. U f'dan is-sens allura l-element insidious u anki l-insinwazzjoni li qed jitkellem fuqhom T.S. Eliot. Mbagħad hemm dan il-kumment ta' Nietzsche illi Montaigne u kultant ma nitkellmux fuq biżejjed din, Montaigne joffrinna esperjenza sabiħa tal-ħajja, joffrinna ħarsa sabiħa, interessanti. Mhux dejjem qed jikteb dwar affarijiet sbieħ, naturalment. Jekk qed jikteb fuq il-kannibaliżmu, naturalment, mhux qed jitkellem fuq affarijiet li fajnejn huma sbieħ. Imma dejjem hemm ċerta mħabba f'dak li qed jikteb, dejjem hemm ċerta leġġerezza imma mhux fis-sens negattiv tal-kelma, fis-sens illi dejjem għandu dik in-naqra distanza minn dak li qed jikteb u allura m'hemmx ħafna drabi m'hemmx identifikazzjoni żejda, m'hemmx emozzjonijiet kbar u wisq għax kapaċi jħares lejn l-affarijiet minn ċertu bot san speċi. Mbagħad hemm dan il-komment naħseb li huwa tifħira sabiħa lil Montaigne għaliex jitkellem fuq ir-ruħ ħielsa u allura huwa hija ruħ b'saħħitha ta' Montaigne. Fl-istess jien id-diżorjentament jgħid Tim Parks għaliex Montaigne u l-essej kif jifmu u kif iħadmu ma jimxix mal-modijiet, ma jobdix il-modijiet normali tal-ħsieb u forsi iktar minn hekk, iktar mill-li taħsib tal-kidba tagħna, għax kif għedna il-ħsieb iterraq f'ħafna direzzjonijiet, ġieli f'ħafna direzzjonijiet fl-istess ħin. U kważi kważi l-essej joffri għalkemm mhuwiex xi tip ta' nixxija tal-kuxjenza, joffri din il-possibilità li aħna naraw il-konnessjonijiet bej affarijiet li loġikament jew normalment fil-loġika stabbilita ma narawhomx konnessi. Jien naf pereżempju pittura li tara li tfakrek xi ħaġa li kont għamilt jew rajt jew iltqajt magħha meta kont tifel jew meta kont tifla. Emozzjoni li tfakrek f'inċident mill-passat jew xi ħaġa li ġratlek f'pajjiż ieħor. Daw il-konnessjonijiet mhux loġiċi fis-sens ta' mhux raġunati skont ir-raġuni tal-konnessjonijiet loġiċi normali ħanajdu hekk. Fil-kidba għalkemm kif qed ngħidu speċi il-moħħ naturalment għandu l-loġika fis-sens ta' plural tiegħu naturalment. Mill-ewwel nħossuna parti minn dak li qed jikteb Montaigne, mill-ewwel nħossu il-sentiment tal-vuċi intima tiegħu għaliex għalkemm hemm din id-distanza ta' analiżi, ta' riflessjoni, nħossu li qed insiru nafuh lilu, nħossu li qrib tagħna f'dan is-sens, nħossuh qrib tagħna dan il-leħen li qed ikellimna fl-essays li naqraw fix-xogħol ta' Montaigne. U Tim Parks dan jarah bħala karatteristika tal-modernità, din il-laqta personali, din il-konnessjoni, din l-intimità. Fl-istess ħin aħna nafu li jew nindunaw li dan il-rakkont, dan il-vjaġġ ma nafux fejn se joħodna. Dan il-vjaġġ li jibda minn
incident partikolari, minn ġrajja rapportata fil-gazzetti, minn laqa mhux tas-soltu. eh, Dan il-vjaġġ jista' jibda minn kwalunkwe waħda minn daw il-possibilitajiet u mbagħad joħodna eh, x'imkien kompletament differenti. Ehm, F'dan is-sens, ehm, hemm ukoll kif taqbad tensjoni bejn din il-laqta tal-modernità fix-xogħol ta' Montaigne. U fl-istess ħin din il-tendenza kontinwa tiegħu din il-teknika kontinwa tiegħu li jikkwota minn xogħlijiet odma ta' żmien Ruma l-antika jina pereżempju ma nafx jidrux so fil fuq l-iskrin imma f'daqqa waħda idaħħallek kwotazzjoni. Daqqa waħda jdaħħallek kwotazzjoni ħafna drabi mingħajr ma jispjega jew mingħajr ma jgħid ta' min hi. Oħra, prattikament f'kull paġna qed niftaħ il-ktieb b'mod hekk mingħajr ma nippjana wisq u kontinwament hemm daw il-kwotazzjonijiet. Ma tantx tidher xi ħaġa moderna din avolja um, volja The Wasteland hija magħmula minn prattikament minn xogħlijiet meħudin jew minn versi minn kliem minn siltiet meħudin minn xogħlijiet differenti, ma hawnhekk għandna essays illi immorru lur illi l-kwotazzjonijiet fihom kif qed ngħidu mhumiex integrati b'mod organiku ħafna fit-test ta' Montaigne u joħduna lura lej il-Ruma l-antika, Ruma l-qadima. Montaigne jidher li hu familjari, forsi familjari wisq Mana, fis-sens jafna ħafna, donnu dik l-impressjoni li nieħdu għax ir-riflessjonijiet li jagħmel ifakruna ħafna aħna u naqraw jgħid Tim Parks fina nfusna. Fl-istess ħin, il-kitba tiegħu skont Tim Parks tinħass jew tibqa' tidher f'għajnejna ftit eżotika jew pjuttost eżotika. Bħali kieku f'dinja oħra. Naturalment qed jikteb fis-seklu 16 li huwa seklu imbiet minna. Allora minn banda għandek din il-kwalità speċi pjuttost stramba. Dan il-lingwaġġ, din il-vuċi, narrativa partikolari maħuda minn żmien ieħor, li ġejja minn żmien ieħor. U mill-banda l-oħra tikellimna fuq l-affarijiet li aħna ngħixu ta' kuljum li huma parti mill-esperjenza ta' kuljum tagħna jiena fuq kif għedna fuq il-biża' pereżempju, essej fuq il-biża'. U allura dik l-ironija li semmejt ftit ilu, ġifieri, imma Tim Parks isa bħala ironija ġentili, bħala ironija li tuħsibna li mhix kattiva, li mhix maħsuba biex toqrosna, biex tweġġana, imma biex tqarribna lej dak illi qed jiktebu imma mingħajr ma il-vuċi ta' Montaigne ma tinvolvi ruħha żejjed f'dak li qed jirrakkonta u tispiċċa pritka. Ħaġa li ħafna osservatorji jinnotaw dwar l-essays ta' Montaigne hija li għalkemm għandu ċerta autorevolezza fil-vuċi tiegħu, mhuwiex awtur li qiegħed jippritkanna, mhuwiex qed jgħidilna x'suppost nagħmlu, x'suppost nemmnu, kif suppost għandna ninterpretaw l-affarijiet. Ħafna drabi iħalli il-bibin tal-interpretazzjoni l-għażliet
tagħna miftuħin fis-sens ma jiġħad l-indottrinazzjoni ma jridx juża il- ma jridx juża l-essays tiegħu biex jimponi viżjoni, biex jimponi idea, biex jimponi esperjenza. L-iktar ħaġa li nibża minna fid-dinja jgħid hija l-biża. Waħda minn dawk l-istqarrijiet hekk b'saħħithom, intelligenti, kważi ironiċi tiegħu. Imma li tanti ġeluna naħsbu speċi iktar milli l-oġġett innifsu il-biża mill-oġġett daku li jbeżza lill-Montaigne. U jinsisti ħafna fuq il-libertà, jinsisti ħafna fuq il-fatt li persuna li tibża titlef il-libertà tagħha. U allura l-essays ta' Montaigne huma wkoll essays li jiċċelebraw li jiċċelebraw il-libertà, li jiċċelebraw il-possibilità li aħna niskopru waħedna, nesploraw waħedna. Montaigne jitkellem fuq il-pressjoni tal-użanzi, tad-drawwiet li li nejxu fihom, insomma, li jiċċirkundawna b'xi mod u li jistgħu jintimidawna, li jistgħu ixekkluna, li jistgħu waqfuna milli nagħmlu dak li nixtiequ nagħmlu, naħsbu b'mod ieħor. U għalhekk speċi u kontinwament jinsisti fuq din l-idea ta' libertà, imma bl-ebda mod ma juża dan il-prinċipju ta' libertà bħala mod kif jimponi l-idea tiegħu fuq ħaddieħor. Ħaġa interessanti li għed fuq il-kodba li il-kodba il-kodba għandhom din il-kwalità sabiħa illi mhux se jdejqu jekk inti twarabhom għal-moment. Imma anki għaw dan din osservazzjoni interessanti għax qed jitkellem fuq kif l-esej jirrelata anki jew għalmenu jiena qed ninterpretaħ ukoll f'dal kuntest ta' riflessjoni tagħna fuq l-esej personali, qed ninterpreta wkoll l-importanza tal-kodba fl-esej personali għax sikwiet l-esejisti jirreferu għal kodba li kunu qraw, għal kodba li jgħinuhom biex janalizzaw sitwazzjonijiet u ċirkustanzi partikolari. L-essej ftit jowis huwa bħal mixja, huwa bħal vjaġġ u waqt li qed nikdbu l-essej għandna l-opportunità illi naħdmu fuq l-idea tagħna, li nirriflettu fuq l-idea tagħna, li nsawruhom aħna u mixin. U naħseb li din hija l-esperjenza ta' ħafna esejisti illi l-esej jinbena u jinħadem. Mhux jinbena minn qabel, mhux jitfassal minn qabel, imma jinbena, mhux se ngħid jitfassal, jinbena u jinkiteb u jinħadem. Interessanti wkoll relazzjoni tal-esej ma' l-ittri. Din hija osservazzjoni interessanti ħafna naħseb jiena ta' Montaigne. Din il-rubija insidjuża jekk irridu nużaw l-aġġettiv tiegħu, din il-rubija bejn l-esej u l-ittra, għax fl-esej bħal fl-ittra titkellem fuq innifsek, tħares li relazzjonijiet li għandek ma' nies oħrajn, tipprova tikkomunika ma' udjenza, possibilment ma' udjenza partikolari, tirrakkonta dak li tkun għaddejt minnu. U f'dan is-sens allura
Għandek ċerta intimità fl-essej li tinħass naturalment ukoll fl-ittri personali, insomma, qed ngħidu. U jinsisti fuq għaddi l-idea ta' litra bħala opportunità għall-intimità. Naturalment l-istess ħaġa fl-essej kif qed ngħidu. Imma anki rikonoxximent ta' suġġettività tagħna. U rabta mal-moment mela jisu għandek tlet elementi fl-ittra li b'xi mod jorbtu mal-essej għandek l-intimità, għandek is-suġġettività, il-vuċi tal-persuna li qed titkellem u li qed tkellimna. U anki il-burdata, il-moment, dak il-moment partikolari li fih qed issir il-kidba, qed isseħħ il-kidba biex ngħidu hekk. U naturalment l-aspett li uħor li semmejt huwa il-dialogu ma' xi ħadd ieħor, il-dialogu ma' udjenza. U dialogu di waħda mill-isbaħ affarijiet li jgħid qabel kellna dak il-kumment dwar l-indottrinazzjoni, dwar kemm joqgħod il-bot mill-indottrinazzjoni jew minn pożizzjonijiet dogmatiċi. Hawnhekk l-dialogu bħala l-għadu tad-dogmatizmu u anki di osservazzjoni sabiħa mens illi it-tiftix, l-esplorazzjoni jisiru vjaġġ ta' gost, vjaġġ ta' pjaċir. Il-gost illi inti tesplora, tfittex, tiskopri. F'dan is-sens, ammorti kalura, il-gost tal-esej li naħseb li ħafna minna jħossuhu ma jaqraw l-aħjar essays. Il-modelli tiegħu naturalment huma l-modelli klassiċi u qed ngħid naturalment għax hu jirreferi għal kittieba tal-perjodu klassiku Ruman. Modelli tiegħu ma' nies bħal Platun u bħal Ċiċerun. Jitkellem ukoll dwar din in-natura tiegħu bla kwiet, m'għandux kwiet f'ġismu kieku ngħidu. U anki il-tendenza tiegħu li jbiddel il-pożizzjoni li ma jibqax f'pożizzjoni fissa kif jgħid Ċiċerun, speċi fl-ittri tiegħu Ċiċerun jisu jgħaddi minn dal-vjaġġ qed josserva Montaigne u dan huwa tip ta' vjaġġ illi minnu mhux biss tibda minn post u tispiċċa f'post ieħor, jew minn esperjenza u tispiċċa f'post. Imma kif jissuġġerixxi kontinwament Montaigne li tibda minn pożizzjoni u tersaq lej pożizzjoni jew saħansitra pożizzjonijiet oħrajn. U dan huwa t-ton ta' Montaigne. Dan huwa t-ton li qed ifittex dan it-ton mhux ta' awtorità, mhux ta' autorevolezza, imma ta' tiftix, ta' vjaġġ kontinwu ta' esplorazzjoni. U ir-riflessjoni mhux bħala att didattiku, mhux att ta' talim, imma bħala kważi stqarrija, bħala kważi qrara biex ngħidu hekk, li għandha din id-dimensjoni intima. Il-tradizzjoni tal-ittra, Montaigne jittrasforma f'xi ħaġa pjuttost ġdida, f'taħlita irreżistibbli ta' vjaġġ lejn xi ħaġa li għandha skop partikolari, imma anki vjaġġ f'direzzjonijiet kważi għal-gost biex ngħidu hekk. Għal-gost u anki għax il-bżonn tal-moment jitlob dawn id-devjazzjonijiet, dawn il-vjaġġi f'direzzjonijiet differenti. Ġifieri jaf tibda titkellem fuq, ma nafx, fuq trekking fl-Aspromonte u tispiċċa titkellem fuq is-sfin waqt kunċert tal-Brikkuni, ma nafx, jew tispiċċa titkellem fuq suġġett li ġej għandu x'jaqsam mal-mixi mal-trekking fl-Aspromonte.
Ma nafx dwar il-qari, per eżempju, jew il-qari għal-gost, per eżempju, ngħidu ġveri, speċi il-kapriċ li inti toħroġ il-barra mis-suġġett, li inti tiddevja, li inti taqbad triq oħra biex ma ngħidux triq boħra. Naturalment jispikka l-arfin straordinarju tiegħu tal-letteratura tal-qedem ta' Ruma, nafu mill-biografija ta' Montaigne li missieru kien insista ħafna fuq l-edukazzjoni tiegħu u eventwalment speċi Montaigne ħafna minn dik l-impożizzjoni, insomma, essenzjalment, minn dik l-insistenza jena jgħidulek ta' missieru. Imma wkoll eventwalment għamel l-għażliet tiegħu u tbiet mill-modija li kien fassal għalih missieru. Naturalment ukoll l-arfin kbir tiegħu, profond tiegħu tal-letteratura klassika taħu mhux biss ħila kbira biex jikteb u jitkellem, josserva, jagħmel osservazzjonijiet fuq suġġetti differenti, imma anki ħafna elementi żgħar ta' aneddoti u kwotazzjonijiet u stqarrijiet intelligenti li seta' juża biex l-essays tiegħu ikollhom dak il-kulur, dik il-profondità, dik il-firxa, dik l-intelligenza li għadna nammiraw sal-lum fil-kitba tiegħu. Allura, speċi dejjem kellu din il-ħażna kbira mill-letteratura klassika li seta' jirrikorjalja biex jagħti dak il-kulur li semmejna u li jirreferi għalih ukoll Tim Parks meta jitkellem fuq l-essays ta' Montaigne. Montaigne jitkellem ħafna fuq natura umana, jitkellem ħafna fuq l-esperjenzi tal-bnedmin. F'dan is-sens huwa awtur interessat ħafna mhux tant fih innifsu, imma fil-bnedmin ta' madwaru, fid-dinja ta' madwaru, fiċ-ċirkustanzi, fis-sitwazzjonijiet ta' madwaru. U għalhekk huwa awtur li inħossuh ribtana, kif għedna qabel huwa awtur li kważi kważi jafna. U jafna josserva ħafna n-natura umana, josserva ħafna l-bnedmin. F'dan is-sens, allura jirnexxielu qiegħed ma' ġenb xulxin dak li hu pubbliku ma' dak li hu personali, dak li hu mitiku ma' dak li hu storiku, il-mit ma' l-istorja, dak li hu solenni ma' dak li hu trivjali. Propju għaliex josserva ħafna, jisma' ħafna, joqgħod attent. L-aneddoti minħabba li ju jirrakkonta numru ta' aneddoti, numru ta' ċirkostanzi, situazzjoni partikolari, jista' jkun li daw jispiċċaw jaqlbuha speċi l-argument ġenerali li jkun qed jesplora. Imma dan ma jiġrilux lilu għaliex u qatt ma jitlaq għajneh minn fuq id-direzzjoni illi qed jesplora mhux qed jimponi, imma l-aneddoti dejjem għandhom il-funzjoni partikolari f'dak il-moment tal-kitba. Dan it-tieni kumment li qed taraw fis-slide referenza għal ġisem, naturalment huwa importanti għalija minħabba t-tip ta' workshops li għamilna u li qed nagħmlu, ġifieri workshops li fihom nirriflettu anki fuq mhux biss fuq il-post hemm barra li jaf ikun kamra ta' jew jaf ikun dar ta' xi ħadd, taf tkun pjazza, jaf ikun stazzjon.
jaf tkun bajja, hemm barra. Imma anki ir-relazzjoni tal-ġisem tagħna, tas-sensi tagħna, il-mod kif inġarbu dak il-post bis-sensi tagħna, il-mod kif ġisimna isib ruħu, kif iħossu f'dak il-post. Jitkellem ukoll fuq l-emozzjonijiet u kważi kważi fuq il-partijiet differenti tal-ġisem kif jirreaġixxu għal post, għal esperjenzi partikolari, l-id, l-għajnejn, il-widnejn, il-riġlejn, il-qalb u l-bqija, il-ġilda. Ġifieri għandu ukoll din is-sensibilità naħseb jiena lejn l-istorja tal-ġisem, lejn ir-realtà komplessa tal-ġisem. Montaigne ma insistejna fuq, għale Tim Parks insisti fuq, speċi ma jipprovax jimponi twemmin, ma jipprovax jimponi opinjoni jew idea, jew ideoloġija, ma jipprovax jagħti pariri, ma jħossux li hu xi awtorità li għandha tajt lin-nies kif għandhom iġibu ruħhom. Anki għaliex għandu dan it-twemmin profond speċi fil-libertà tal-persuna. U mhuwiex marbut mad-dinja, mhuwiex marbut. Huwa osservatur kbir tad-dinja, huwa interessat ħafna fid-dinja, imma mhuwiex marbut ma xi elementi partikolari tad-dinja. U allura f'dan is-sens iħossu liberu u jipprova jittrasmettilna l-gost ta' din il-libertà li jħoss. U din hija l-aħħar slide, dawn huma l-aħħar osservazzjonijiet li qed nieħu mid-daħla ta' Tim Parks għal ġabra tiegħu ta' essays, għażla ta' essays ta' Montaigne jisimha Drawn from Life, meħudin mill-ħajja. Il-ħajja jikkonkludi Montaigne hija ħajja li trid tgħix kull mument tal-ħajja mingħajr ma tipprova tikkontrolla l-ħajja, mingħajr ma tipprova timponi speċi id-direzzjoni tiegħek jew il-kontroll tiegħek fuq il-ħajja. Trid tgħix il-mument, trid tkun miftuħ għal kull mument tal-ħajja. F'dan is-sens speċi Tim Parks jara differenza bej Montaigne u Pascal illi skont Parks ma kienx ifittex tant, ma kienx aċċan tant tal-libertà, immiktar għat-tifsir li jsib sens, li jsib tifsira, li jsib spjegazzjoni, li jasal għal rivelazzjoni xjentifika u reliġjuża tal-ħajja. L-ispirtu ta' Montaigne huwa spirtu iktar liberu u Tim Parks jikkonkludi li forsi kien għalhekk li l-Vatikan iddeċieda li jikkundanna l-kotba tiegħu bejn l-1674 u l-1858 jikkundanna l-essays tiegħu, xi ħaġa li naturalment aħna maħniex se nagħmlu. F'dan is-sens, il-qari tal-essays ta' Montaigne huma ispirazzjoni għal min irid jikteb l-essej personali bil-Malti llum u nħeġġiġkom ħafna biex iddu ftit minn dawn l-essays għaliex huma essays li naħseb jafu jissorprendukom.